Mal-konflitti li diġà kien hemm fil-Partit Nazzjonalista nibet konflitt ieħor fl-aħħar jiem dak bejn persuni interessati li jikkupaw il-pożizzjoni ta' viċi kap ta' Bernard Grech. Żvelat dan il-Gazzetta Kulħadd il-ħadd filgħodu e kif imkejjem fid-Dar Ċentrali li tkellmu mal-Gazzetta sostnew li s-sitwazzjoni mistennija tkompli tikkomplika ruħha b'riżultat ta' wedi żejda li saru lil ħafna persuni. Fil-fatt il-kulħadd spjegat kif jirriżultala li l-kap Bernard Grech jew nies qrib sew tiegħu għamlu impenn ta' appoġġ ma' diversi persuni interessati f'din il-kariga fit-tentattiv ovvju li kienet isir biex Bernard Grech jakkwista kemm jista' jkun voti fl-elezzjoni mal-Kunsilliera tal-Partit Nazzjonalista. Hawn aktar minn 28% tal-Kunsilliera ma vvotawx lil Bernard Grech billi jew ma marrux jivvotaw, ħassru l-vot jew inkella saħansitra vvotaw li Grech m'għandux jibqa' kap tal-Partit Nazzjonalista. Skont informazzjoni li kisbet il-Gazzetta Kulħadd, jirriżulta li interessati fil-kariga bħalissa hemm żgur 3 persuni: id-deputati Marketni Sammut, Joe Giglio u Janice Ketkuti. Jista' jkun hemm oħrajn fil-ġirja għalkemm Claudette Buttigieg li xhur ilu kienet ingħatat l-impressjoni li setet tkun il papabbli spiċċat tilfet kważi kull appoġġ li kellha fil-partit anke wara li fl-aħħar elezzjoni ġenerali ġiet eletta bil-mekkaniżmu tal-ġeneru. Justin Schembri u Lawċi Alex Borch ukoll mhumiex jalqu l-bibien f'dan l-istadju. Din id-darba se jkun hemm biss viċi kap wieħed wara emendi fl-istatut. Attivisti nisa fil-partit ukoll qed ifakru lil Bernard Grech fil-weda li kien għamel qabel sar kap dik li jrid mara bħala viċi kap tiegħu. Hawn bedejat l-impressjoni li se tkun Janice Ketkuti, l-avukata li ma kontestax l-elezzjoni każwali fuq it-tielet distrett biex tiled bil-mekkaniżmu korrettiv tan-nisa fuq talba ta' Grech innifsu u minflok telfet iċ-ċans li jkun hemm mar oħra fuq il-bankiet tal-Oppożizzjoni. Wara dawn il-manuvri n-nies li appoġġjaw lil Ketkuti bdew jagħtu x'jiftiem li tagħhom il-kandidata favorita tal-kap. Minkejja dan Marketni Sammut li fil-Partit Nazzjonalista għandu l-fama li ma tafx fejn qiegħed miegħu minħabba l-mod kif ġab ruħu anke fil-konfront tal-ex kap Adrian Delija u kif illum biddel id-diska ta' kif għandhom isiru l-affarijiet mhuwiex iċedi pulsir lanqas. Fil-fatt bħalissa dan għaddej b'kampanja ma taqta' xejn biex jidher kemm jista' jkun fil-pubbliku jkun mistieden fi programmi f'isem il-Partit Nazzjonalista. Is-sorsi tal-kulħadd hawn spjegaw li n-nies ta' Grech ħallew ħaddej u murtawx għax jafu li miegħu hemm nies tal-establishment li poġġoh fil-kariga. Madankollu l-istess sorsi spjegaw kif qed jingħad li ma tantx jixtiequh madjul il-kap la darba l-kelma ġriet li dan l-ewwel dejjem jara kif se jgawdi u jikberu. F'dan kollu reġa' tesegwi s-sitwazzjoni Joe Giglio li għalkemm kien donnu tilef l-interess issa qed jara li fi ġlieda bejn tnejn jista' jgawdi hu u għalhekk reġa' beda għaddej bil-kampanja interna tiegħu. Kampanja li diġà bdiet issib oppożizzjoni tal-fazzjoni li qed timbotta lil Sammut.